Il-liġi tal-koabitazzjoni li nhar it-tnejn fil-Parlament sar l-ewwel qari tagħha maħsuba li tirrikonoxxi u fejn jeħtieġ tirregola relazzjonijiet f'każi ta' koabitazzjoni. Dan biex il-koabitanti jingħataw drittijiet u obbligi skont is-sitwazzjoni tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Helena Dalli spjegat kif fost l-anomaliji li din il-liġi se titratta u li rriżulta ċar mill-konsultazzjoni pubblika hemm it-tqassim tal-ġid mhux ġustifikat. Din hija kwestjoni fejn ikollok nies li ilhom għal snin twil għal xiren jista' jkun anke ta' snin jgħixu flimkien, fejn rabbew familja, fejn forsi parti minn dik il-koppja kellha tieqaf mix-xogħol minħabba tfal, minħabba familja, però meta tispiċċa dik ir-relazzjoni issib illi fil-fatt m'għandax drittijiet ta' xejn. Għaldaqstant il-ħsieb tal-Gvern hu li jindirizza din is-sitwazzjoni mhux xierqa fost l-oħrajn. Fil-fatt ir-rikonoxximent tal-koabitazzjoni hu maħsub li jġib drittijiet u ċertezzi fosthom l-għarfien tal-koppja f'każijiet ta' kura tas-saħħa u sptar, il-pensjoni tar-romol f'każ li parti tiġi nieqsa, li parti tkun eżenti milli tixhed kontra l-parti l-oħra fil-qorti u għall-fini tal-qsim ta' ġid u kustodja ta' tfal f'każ li l-koppja tinfired. Il-konsultazzjoni pubblika waslet biex ġew iċċarati d-differenzi bejn il-forom differenti ta' koabitazzjoni u ġew żviluppati aħjar il-proċeduri relatati mat-tipi ta' koabitazzjoni. Biex bekk fil-liġi proposta, il-koabitazzjoni immaqsuma fit-tlieta. De facto għal koppji li ilhom flimkien għal iktar minn sentejn u li minkejja li ma jixtiequx li r-relazzjoni tagħhom tkun regolata jew rikonoxxuta legalment jingħataw drittijiet bażiċi. Reġistrata fejn permezz ta' notar il-partit jiftehmu xi drittijiet u obbligi jkollhom lejn u fuq xulxin u unilaterali li se tkun hemm għall-ewwel 5 snin tal-liġi fejn parti mill-koppja tibda l-proċess ta' reġistrazzjoni ta' koabitazzjoni li mbagħad il-parti l-oħra twieġeb għalih. Il-konsultazzjoni tenniet il-Ministru Dalli saret biex il-Gvern jisma' l-esperjenzi ta' nies li huma f'koabitazzjoni u d-diffikultajiet li dawn jaffaċċjaw. Liġi li kemm jista' jkun iġġib serħan il-moħħ lil dawk li jikkoabitaw, partikolarment fil-każ ta' persuni vulnerabbli.